B'telefonata tista' toħloq tbissima fuq fomm dawk li tul il-pandemija spiċċaw bta' fuqhom senduqhom f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Father Louis Mallia tkellem ma' in-nies fit-tieni tal-Maratona Oħloq Tbissima u spjega li t-tema tal-Maratona hija waħda bażika li ddur mal-ikel. Dis-sena kull proġett isu waqa', in-nies ftaqru, ġifieri m'għandhomx jiklu. Allura l-idea tagħna hija li mmorru bażiku nġibu dinjità lil dawn in-nies li magħhom qed ngħixu u ntuhom l-ikel. Allura kull solt li jinġabar se jissarraf f'ikel għall-familji li qegħdin jgħixu faqar estrem. Din is-sena l-maratona kienet se titħassar minħabba l-pandemija, iżda meta pajjiżna reġa' beda jiġi lura għan-normal, it-tim ħejja ruħu għal din il-maratona f'ħin limitat ħafna. Il-maratona se tilħaq il-qofol tagħha fil-jum tal-Ħadd.